Laqdiet kollha li jġibu l-isem ta' San Giuseppe imxerda madwar Malta u Għawdex il-ħadd ingħaqdu flimkien biex jiċċelebraw festa kbira lil San Giuseppe. Din il-festa nazzjonali Ġuseppina immarkat il-bidu ta' sena Ġuseppina li se tfakkar il-150 sena minn meta l-Bejatu Papa Piju IX ipproklama li San Giuseppe bħala patrun tal-Knisja Universali. Fis-Santwarju Bażilika tal-Madonna tal-Karmnu tal-Belt Valletta, il-ħadd filgħodu ġie ċelebrat pontifikal solenni immexxi mill-Arċisqof Charles J. Cicluna u li għalih attendew il-fratellanzi kollha ta' San Giuseppe, laqdiet mużikali u soċjali u għaqdiet oħra inkluż tal-armar u n-nar li jġibu l-isem ta' San Giuseppe. Wara l-pontifikal saret purċissjoni solenni bil-vara artistika ta' San Giuseppe meqjuma fis-Santwarju Bażilika tal-Karmnu li ma statwa is-sena li għaddiet għal 325 sena. Il-purċissjoni kienet akkumpanjata mill-fratellanzi kollha ta' San Giuseppe kif ukoll il-Banet Ġuseppini li għal din l-okkażjoni ingħaqdu f'banda waħda. Dan fil-waqt li laqdiet kollha tal-armar ta' San Giuseppe ħadu ħsieb jarmaw triq ir-Repubblika bil-Bandalori u triq it-Teatru l-Antik bil-Pavaljuni biex bekk il-Belt Valletta inbidlet f'vetrina ta' armar Ġuseppin li matul is-sena jżejjen diversi bliet u rħula li jiċċelebraw festa lil dan il-qaddis. Iċ-ċelebrazzjonijiet se jkomplu matul is-sena permezz tal-festi rispettivi u jagħlqu fit-19 ta' Settembru, festa nazzjonali oħra fir-Rabat tal-Imdina.